Il-Kummissarju tal-Pulizija qed jgħid li m'hemm ebda evidenza li torbot ma' persuni politiċi, iżda fl-ebda ħin ma ċaħat li l-Koħħu għamel referenza għal persuna li kien fil-politika. Waqt li l-erba' filgħaxija indirizza lil ġurnalisti l-Kummissarju Angelo Gafà insista li hu ma jikkomunikax mal-Prim Ministru. Iżda fil-jum ta' qabel il-Prim Ministru għalinna li skont l-informazzjoni li ngħata hu s'issa m'hemmx politiċi involuti fid-delitti msemmija. Fil-konferenza li saret fid-Depo tal-Furjana l-Kummissarju Gafà ta' dettalji dwar l-arresti li saru t-tlieta, 2 mill-Baħrija u 1 mis-Swieqi. Dawn l-investigazzjonijiet intensifikaw hekk kif tħabbar li Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu ingħata l-maħfra presidenzjali b'rabta maqtil tal-avukat Carmel Kirkhope li kien seħħ fl-2015. Filwaqt li 3 persuni qed jiġu investigati b'rabta maqtil ta' Dr. Kirkhope, 2 minnhom qed jiġu investigati wkoll b'rabta maqtil ta' Caruana Galizia. Fil-fatt matul il-ġurnata tal-lum il-Pulizija interrogat ukoll persuna oħra li diġà qiegħed il-ħabs u dan b'rabta maqtil ta' Dr. Kirkhope. Fl-arresti ta' tlieta l-Pulizija elevat flus cash, armi tan-nar, pistoli, shotguns u machine guns. Instabu wkoll vetturi li fihom kien hemm flus kontanti li ammontaw għal 20,000 euro. Apparti dawn ġew konfiskati wkoll 2 laptops u 25 mobile. Ukoll illum wara f'sinar saru tfittxijiet fil-baħar għall-arma suspetta tal-intużat fl-omiċidju tal-avukat Kirkhope li ma tfittxijiet saru mill-buwaddasa tal-Forzi Armati iżda dawn irriżultaw fin-negattiv. Il-fatt li għaddew dan is-snin kollha u l-karatteristiċi taħt il-baħar fil-post indikat għamlu din it-tfittxija waħda diffiċli. Jidher li l-Europol se tkun qed tassisti biex tgħin lill-Pulizija televa id-dejta minn ċertu devices il-instabu.